Fit-tieni dibattitu tal-Awtorità tax-xandir spikkat il-ħarsa lejn il-ġejjieni mill-kandidati Laburisti u n-negattività u tmaqdir fuq anke affarijiet ta' ġid tas-soċjetà mir-rappreżentanti li bagħat il-Partit Nazzjonalista. Il-Ministru Byron Camilleri semma kif il-pensjonanti raw il-ġid f'pajjiżna. U jgħiduli b'ikburija juruk iċ-ċekk tal-pensjoni tagħhom u jgħiduli wara ħafna snin li ċ-ċekk tal-pensjoni tiegħi kien friżat, illum qed nurik b'sodisfazzjon kif il-pensjoni tiegħi żdiedet. U bl-istess mod li żidna l-pensjonijiet, hekk se nerġgħu nagħmlu matul il-5 snin li ġejjin. 15 euro żieda fil-pensjoni li tfisser żieda ta' 2000 euro fis-sena fil-pensjoni tagħkom. Fuq il-pensjonijiet il-kandidat nazzjonalista Evan Bartolo kellu jiddefendi proposta li biha l-Partit Nazzjonalista irid jitfa' l-piż tal-finanzjament tal-pensjonijiet jiġifieri l-bolla fuq is-settur privat. Ħanoħolqu dan il-fond u se nollu l-bolol u se nollu t-taxxi Jonathan mu vera xejn. Jekk intom għandkom kopja ta' dan manifest. Ma rajtux ħabib tiegħi. Għandek number 353 aqraħ. Aqraħ. Ikollok terġa' tbidlu. Aqraħ, le mhux ikollok tagħmel version numru 7. Id-deputat Laburista Jonathan Attart innota kif Bernard Grech wieħed bit-terms and conditions bħal biex jagħtik xi ħaġa dejjem hemm l-imma. In-negozji tagħna jafu li dak li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista fil-manifest jew fid-diversi verżjonijiet tal-manifest tiegħu huma kollha formuli li huma suġġetti għal dak li huma termini u kundizzjonijiet. Bil-possibilità li wara l-elezzjoni jgħidulhom milli għedna m'hemm xejn. Kif kienu għamlu meta wedu li se jnaqsu l-income tax u kellu jkun gvern laburista ġdid li mhux biss onra il-weda tal-income tax imma kompla jżid fuqha. Mal-Partit Nazzjonalista dejjem hemm l-imma. Fid-dibattitu spikkaw ukoll rimarki dwar kif esponenti tal-Oppożizzjoni għamlu snin jinfexxu f'xulxin. Ħela il-5 snin li għaddew f'mozzjonijiet ta' fiduċja, Prim Ministru li wera leadership qawwi u kap tal-Oppożizzjoni li mmexxi minn dawk tal-politika tal-biera. Il-firda fil-Partit ta' Bernard Grech komplit tiġi esposta. Jien għandur fuq kif għandu ngħidlek il-Partit Nazzjonalista frittuħ. Malta mhux se tifirduha. Deputati fostkom joħroġ deputat Mario Gallia u jgħidilkom kif għamiltulu l-ħajja tiegħu miżerja. Maħniex ser inħallukom tagħmlu l-ħajja miżerja tal-poplu Malti wawġi. Imbagħad fid-dibattitu spikkat in-negattività fuq anki l-aktar affarijiet ta' ġid għall-familji. Dan l-aħħar smajna li ħajitqasmu ċekkijiet ukoll għax ġejja l-elezzjoni l dak il-ġid, dak mhuwiex ġid. Tkellmu fuq il-ġid, mentri jiena nistaqsi fejnu il-ġid. Għal dawn id-dikjerazzjonijiet wieġeb saħtu l-Ministru Camilleri. Il-kollegi tiegħu hekk tal-Partit Nazzjonalista saqsowna fejn l-ġid. Saqsu l-pensjonanti fejn l-ġid li raw il-pensjoni tagħhom tiżdied darba wara oħra. Saqsu lil dawk il-ħaddiema li ma tkeċċewx mill-impjieg tagħhom għaliex tajna l-wage supplement. Saqsu lil negozji li ġew salvati għaliex tajna l-għajnuna li kien hemm bżonn. Saqsu lil dawk kollha li esperjenzaw investiment kapitali massiċ bla preċedent f'pajjiżna anke fi żmien pandemija. Saqsu lill-istudenti li għal darba wara oħra gawdew minn tisħiħ fl-istipendju u hekk ser nerġgħu nagħmlu meta ningħataw il-fiduċja.